L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-Prinċep Rumen Paul Philippe ta' 75 sena li jgħix f'Pariġi u hemm mandat ta' arrest Ewropew għalih inżamm arrestat wara tress tal-qorti tnej jirriżulta li l-Prinċep irid iservi sentenza ta' aktar minn 3 snin ħabs fuq akkużi ta' korruzzjoni f'pajjiżu. Fil-qorti ingħad kif fl-2020 il-Prinċep instab ħati li abbuża mis-setat tiegħu b'detriment għall-interess pubbliku fi skema ta' aktar minn 145 miljun euro. Għall-Prinċep li ġie arrestat il-ħadd filgħaxija wara li ġie f'pajjiżna għal attività tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan qed jidher l-avukat Jason Azzopardi. Azzopardi qal li d-dokument tal-mandat tar-arrest u motivat politikament u ma tax il-kunsens tiegħu biex il-klijent tiegħu jiġi estradit lejn Rumanija. Minn barra hekk talab ħelsi mill-arrest u qal li jekk jingħata dan, il-Prinċep kien se jgħix f'residenza fil-Belt Valletta, iżda l-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo li semet il-każ ċaħdet it-talba u ordnat lil Paul Philippe jinżamm taħt arrest. L-eredi ta' raġel li mitlura fl-2009 f'Barriera fejn kien jaħdem ingħataw kumpens ta' 400,000 euro wara li qorti tal-appell sabet li parti mill-paga li fuqha kien ikkalkulat il-kumpens ta' kważi 600,000 euro fl-ewwel qorti kienet illegali. Il-każ imur lura għat-8 ta' April tal-2009 meta Lewis Kassar ta' 32 sena kien waqa' għoli ta' 4 solari f'Barriera fi triq Labsi fis-Siġġiewi. Il-qorti tal-appell ippreżeduta mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħallfin Christian Falzon Xerri u Giuseppe Demicoli iddeċidew li parti sostanzjali mill-paga użata biex jiġi ikkalkulat il-kumpens mill-ewwel qorti ma kienx iddikjarata mal-awtoritajiet tat-taxxa u għalhekk kienet illegali. L-appell ġie ppreżentat mill-kumpanija Polidano Brothers Limited li ilmentat dwar il-kumpens ta' ftit aktar minn 591,000 euro li ġiet ordnata tħallas lill-eredi ta' Kassar. Fil-qorti beda jinstema' ġuri konness ma' serqa vjolenti li saret fl-2005 fejn anzjana kienet ġarbet ġrieħi inkluż frasha b'daqqiet ta' telefon. Kit Cremona ta' 35 sena tressa quddiem il-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera b'akkużi li daħal f'residenza tal-anzjani f'San Ġiljan u żamm lill-vittma kontra il-volontà tagħha u kkawżala ġrieħi fil-proċess. Rapporti ta' żmien kienu suġġerew li kienu nsterqu madwar 465 euro minn 3 ħallelin li kienu flimkien. Cremona li dak iż-żmien kellu biss 17-il sena għażel il-ġuri jinstema' mingħajr ġurati. Fost ix-xhieda quddiem il-qorti kien hemm l-espert forensiku Mario Xerri u t-tabib tal-emerġenza Jonathan Joslin